Anzjani li l-ħadd li għadda t-tajjar qudiem il-ground ta' Sirens fil-qawra tilef ħajtu l-ħadd fil-ħodu. Tony Zarb magħruf bħala l-Caravaggio tajjar minn raġel ta' 30 sena residenti Santa Venera għal ħabta ta' 7:30 ta' filgħaxija ftit metri bogħod mir-residenza tiegħu. L-investigazzjonijiet tal-pulizija dwar dan l-inċident għadhom għaddejjin waqt li l-Maġistrat tal-Assa ħadret inkjesta maġisterjali. Il-vittma huwa magħruf sew fix-xena sportiva hekk kif ħadem fih dan Sirens FC u riċentament anke għal Nadur Youngsters. Dan apparti li għal snin twal kien stadium manager tas Centenary Stadium. Fil-fatt l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Futbol is-sena li għaddiet kienet irrikonoxxietu għad-dedikazzjoni tiegħu. L-assoċjazzjoni fakkritu bħala persuna li kien dejjem lest li jassisti lil dak li jkun tant li kiseb rispett u apprezzament mill-uffiċjali, players, coaches u partitarji. Laqda ġurnalisti sport fi stqarrija selmet lil Zarb u ringrazzjatu tal-kooperazzjoni li l-ġurnalisti dejjem sabu minn għandu tul is-snin twal waqt il-lobiet li saru ma' snin fl-istadium taċ-Ċentenarju. Kemm Nadur Youngsters kif ukoll Sirens imma wkoll diversi clubs, uffiċjali u players esprimew xokk għal din l-aħbar traġika.